Investiment ta' kważi 4 miljun euro ser ikun qed iħares madwar 120 familja li jgħixu f'postijiet remoti fir-Rabat sabiex ikollhom sistema adegwata ta' drenaġġ. Permezz ta' dan il-proġett ser ikun qed jibbenefikaw ukoll familji li jgħixu fin-naħat magħrufa bħala tan-Nandrijiet u tas-Salvatur. Għal dan il-proġett se jkunu qed jiġu installati mal-2000 metru mains tal-ilma u madwar 8000 metru mains ta' drenaġġ, kif ukoll aktar minn 3000 metru cables tal-Ene Malta. Dan il-proġett ġie deskritt bħala wieħed ambizzjuż ħafna peress li l-inħawi huma ambjentalment sensittivi minħabba wirt arkeoloġiku u qed issir taħt sorveljanza minn uffiċjali tas-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali. Għal kull fażi ħanaraw li ma nkun qed immissu l-ebda wirt kulturali. Dan il-proġett ħajjejn ħafna lil dawn ir-residenti li għal tul ta' żmien talbu li kollhom dan is-servizz. Waqt żjara mill-Ministru għall-Enerġija u l-Maniġjar tal-Ilma Michael Farrugia fl-inħawi tal-Imtaħleb spjega kif qabel ir-residenti kienu jeqdew minn fossa bl-inkonvenjenzi kollha li ġġib magħha fosthom irwejja. Apparti minn hekk ma nqaxxita li kienet tagħmel kien ifur id-drenaġġ bil-konsegwenzi ta' ħsara għall-uċuħ tar-Raba u anka għal persuni li jqogħdu hawnhekk. Għandna responsabilità tagħna u xogħolna qegħdin nagħmluh. Min-naħa tiegħu is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus qal li dan il-proġett ilu mistenni għal ħafna snin u l-Kunsill laqgħu b'mod tajjeb. Allura huwa ta' sodisfazzjon għall-Kunsill Lokali tar-Rabat li jilqa' fih dan u dawn il-proġetti biex itejbu l-kwalità tal-ħajja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.